sadan it-tant jien għandi mistieden ieħor u ngħidlu grazzi anke f'din l-ewwel ġimgħa li qiegħed magħna biex flimkien miegħu ħankunu nistgħu naturalment nagħtu servizz lit-telespettaturi tagħna. Meta qed ngħid nagħtu servizz, ħankunu qegħdin nirrispondu l-mistoqsijiet tat-telespettaturi tagħna f'dak li għandu x'jaqsam mad-Dipartiment tas-Servizzi Soċjali. Imma qabel xejn, grazzi. Is-sena tajba l-istess. Nsellem lill-telespettaturi kollha, u nsellem lill-kollegi kollha hawnhekk, u nsellem il-kollegi kollha lura fuq il-post tax-xogħol fid-dipartiment. Kif kien il-bidu tas-sena? Kienet bidu tas-sena tajba ħafna, straħajna mentalment. Taqtaw ftit u li taqtaw ftit. U ngawdu wkoll il-familja. Issa minn issa l-qudiem nerġgħu. Nkomplu nirrankaw. Aħna bdejna. Sabiex nibdew invaraw issa il-miżuri li tħabbru fil-budget għall-2023. Għalkemm ċertu miżuri kienu diġà vigor, u xek, però f'jannar naf li intom. Issa bdejna nħallsu minn issa, bdejna nħallsu iż-żidiet fil-pensjonijiet, iż-żidiet fil-benefiċċji. U allura n-nies hemm barra jkunu qegħdin jistennew. Issa jiena rċevejt il-mistoqsijiet li għaddejt li inti li bagħtu telespettaturi tagħna, infakkarkom 5061700 u meta tistaqsu mistoqsija li tridu risposta personalizzata, tagħmlu tajjeb tatuna id-dettalji bħal in-numru tal-karta tal-identità biex is-Sur Cremona jiġi hawnhekk u jtina ir-risposta definittiva. Imma jiena realizzajt l-aħħar li kont qiegħed magħna tkellimna dwar il-kola. Ekku. Il-mistoqsijiet li daħlu fejn tidħol il-kola u x'ħankunu nistgħu nispjegaw. Nistgħu nerġgħu nispjegaw dawk il-mistoqsijiet li daħlu fl-aħħar programm qegħdin narawhom u nanalizzawhom waħda waħda min għandu raġun. Se jingħata dak ir-raġun, ovvjament min ma jkollux, mhux ma ngħidulux raġun, min ikollu bżonn iktar informazzjoni se nkunu qegħdin nagħtuhielu dik it-tip ta' informazzjoni anka permezz ta' telefonata. Jekk ma jkunx eliġibbli speċjalment. Ekku, jiġifieri t-telespettaturi tagħna dawk li ma naqrawx waqt il-programm aħna kull ma nieħdu samples minn dawn l-SMSs illa li jidħlu ħafna mijiet ta' SMSs u dawn l-SMSs naturalment jidħlu direttament anki għand is-Sur Cremona biex finalment imbagħad nirċevihom bir-risposti ħalli nkunu nistgħu niddiskutuhom waqt il-programm. U nirċievi ftit jiena dawk li jinqraw waqt il-programm. Eżattament, biex infissru l-benefiċċji kollha vera. Fl-aħħar ġimgħat ikunu ħarġu xi pagamenti tal-in-work benefit ta' children's allowance, l-additional cola, allura il-mistoqsijiet imorru iktar fuq dawk it-tlet pagamenti li saru, imma il-miżuri l-oħrajn m'għandix ninsewhom, allura importanti li nibqgħu nfissru. Mela, George, ħanaddi għall-ewwel SMS li għandna. Xi ħadd qalilna qed nitħasseb għaliex jiena ma ħadx il-pensjoni. Il-numru tal-karta tal-identità daqjat bl-Ingliż. I just wonder why I do not get a pension. Tana il-numru tal-karta tal-identità jispiċċa b-52 u tana il-numru tal-karta, il-numru tal-telefon. Dinja sinjura. F'dak il-każ, is-sinjura ma kellix biżżejjed kontribuzzjoni timħallsin. U allura għandha ftit iktar minn 5 snin kontribuzzjoni timħallsin u tirċievi dak il-pagament illi nħallsu ta' darba. Eżattament, li se jkun qiegħed jitħallas fi frar li ġej u li din is-sena permezz tal-budget li ġie mħabbar f'Ottubru se jiżdied ukoll b'50 euro. Ġifieri s-sinjura minflok 500 se tibda tirċievi 550 ta' dawk il-bolol li ħallset imma permezz ta' dawk il-bolol xorta ma ġietx eliġibbli għal pensjoni kontributorja. Ekku. U dawn jitħallsu fil-bidu tas-sena kif taħdem is-sistema? Dawk se jkunu qegħdin jitħallsu fi frar, kull sena jitħallsu fi frar flimkien ma' dik li ngħidu senior citizens grant għal dawk li jkunu laħqu l-75 sena u tiżdied ukoll is-senior citizens grant għal dawk li jkunu laħqu 80 sena jew iktar. U din tingħata darba fis-sena ġifieri dawk il-telespettaturi tagħna li ma jkunux eliġibbli għal pensjoni. Eżattament, mela. Ta' kull aħħar tax-xahar. Din miżura li daħlet fl-2015. Qabel l-2015 kull min kien ħallas il-kontribuzzjoni tas-Sigurtà Soċjali iżda qatt ma ġie eliġibbli għal pensjoni li titħallas kull 4 ġimgħat dawk qatt ma ħadu xejn. Mill-2015 ġie introdott pagament ta' darba. Il-pagament huwa li jekk ħallast bejn sena u 5 snin bħala bolol tiġi eliġibbli għal 450 euro din is-sena. Dawk li ħallsu aktar minn 5 snin se jiġu eliġibbli għal 550 euro pagament ta' darba. U dawn minħabba li qatt ma kienu eliġibbli għal pensjoni kontributorja. Mela, batilna pensjonanti li għandu 83 sena għalinna għandi l-pensjoni tat-Teżor u tas-Servizzi Soċjali. Riċentament smajt li saru aġġustamenti u affettwaw lil dawk li jirċievu l-pensjoni tat-Teżor. Di tkellimna dwarha fil-fatt. Eżattament. Ftit ta' żmien ilu. Għalinna nkun grati jekk isir assessment tal-pensjoni tiegħi u tikkonfermali jekk hijiex
korretta. Eżattament, fil-fatt il-każ ta' Sinjur iċċekkjajnieh u rajna li kien tiġa ħa il-żidiet illi kien ħaqqu fil-fatt il-pensjoni tiegħu bell-2021 u l-2022 żdiedet bi kważi 30 euro fil-ġimgħa. Iżda hawnhekk se nkun qed infisser il-miżuri li daħlu fl-aħħar snin. Aħna l-liġi kienet tajt illi min kull min ikun qed jirċievi pensjoni tas-Sigurtà Soċjali u pensjoni tat-Teżor, hekk kif jilħaq 72 sena, dik il-parti kommutata li bijaw tiġi injorata qabel kienet tiġi injorata sa 75%. Fuq żewġ budgets preċedenti, ġifieri fl-aħħar sentejn, dik il-parti kommutata issa qed tiġi injorata 100%. Ma għadix tiġi injorata parti minna. Ġifieri tiġi injorata sħiħa kollha kemm hi. Minn dak il-każ kif tiġi injorata, ġifieri dik il-parti li jkunu bijaw ma nibqgħux noħduha in konsiderazzjoni għal finijiet tal-pensjoni tas-Sigurtà Soċjali. Dik li tfisser ta' malajr għax hemm spjegazzjonijiet oħrajn. Imma f'dak il-każ kull min ikun qed jilħaq 72 sena, dik il-parti kollha ninjorawha il-parti kommutata. U allura jkun hemm pensjonanti illi minn barra żieda tal-għolli tal-ħajja u żieda addizzjonali kif jilħu 72 sena jaraw żieda oħra fil-pensjoni tagħhom. Mhux kollha jieħdu dik iż-żieda minħabba illi il-pensjoni tat-Teżor skont fliema grad inti tkun irtirajt tkun differenti. Ġifieri jekk tkun irtirajt fi grad għoli, il-pensjoni tat-Teżor tkun għolja. U hemmhekk allura se jkun hemm diskrepanza u ma tkunx qed tiġi eliġibbli għal din it-tip ta' żidiet meta ninjoraw dik il-parti kommutata. Minħabba li hemm parti fil-liġi tas-Sigurtà Soċjali li tgħidlek il-pensjoni tat-Teżor plus il-pensjoni tas-Sigurtà Soċjali flimkien ma jistgħux ikunu aktar mill-ogħla żewġ terzi li jħallas il-pajjiż. Issa nafu illi jekk inti jkollok pensjoni tat-Teżor għolja, inti tieħu l-flat rate min-naħa tad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali u jista' jkun illi hemmhekk flimkien dawk jiġu aktar mill-pensjoni l-ogħla pensjoni taż-żewġ terzi. U hemmhekk ma tiġix eliġibbli meta anke ninjoraw il-parti sħiħa kommutata meta tilħaq l-età ta' 72 sena. Mela, xi ħaġa li xtaqt nistaqsi fejn tidħol pensjoni tat-Teżor. Din illum il-ġurnata, ġifieri nies ta' ċertu età laħquha il-pensjoni tat-Teżor illum m'għadix teżisti. Eżattament, mela. Il-pensjoni tat-Teżor għal dawk li kienu jaħdmu fiċ-ċivil kienu ħaduha dawk li kienu daħlu maċ-ċivil qabel l-1979, 1979. Illum il-pensjoni tat-Teżor titħallas għal dawk li jgħalqu 25 sena fil-armata jew fil-pulizija ukoll. Kif jgħalqu il-25 sena servizz u jiddeċidu li jifqu minn dak is-servizz jibdew jieħdu l-pensjoni tat-Teżor. Meta jaslu għall-pensjoni tas-Sigurtà Soċjali tinħadem hekk kif fissir tista' wkoll. Ok, mela, aktar SMS ċaħat joħor għalla ħajjanġela, jekk ikun mistieden ta' social services iridu ngħidu li s-Sur Cremona qiegħed magħna kull ġimgħa, kull nhar ta' erba' eżatt kif nibdew il-programm ikun qiegħed magħna s-Sur Cremona. Għallinna forsi ikun jista' jgħid jew jispjega min ġiet intitolata supplementari u kemm trid taqbes il-paga tar-raġel u tkun paga waħda. Jiġifieri naturalment meta nieħdu koppja u mbagħad ikollok persuna waħda. Eżattament, mela. Aħna l-għajnuna supplementari, l-assistenza supplementari nħallsuha għal dawk li ma jkollhomx ċertu dħul. Jiġifieri hemm threshold illi ma tistax tissuperaħ. Hemm threshold ta' dawk illi jkunu miż-żewġi jew inkella koppja u hemm threshold għal dawk li jkunu persuni singoli. Dawn kull sena jiżdiedu skont iż-żieda tal-li tal-ħajja u ż-żieda addizzjonali li jagħti l-Gvern. Għaliex? Sabiex jekk inti tkun żdied fil-pensjoni li kull sena jiġrijek, imbagħad tibqa' tirċievi dik l-għajnuna supplementari illi tkun qed tirċievi fis-sena ta' qabel. Għax inkella jekk inti it-thresholds tal-għajnuna supplementari ma jiżdidux, allura tiżdied fil-pensjoni u taqaflek l-għajnuna supplementari. Allura fl-2023 it-thresholds li kienu jeżistu fl-2022 żdiedu b'650. Jiġifieri 12 euros 50 cents fil-ġimgħa. X'in tagħmilhom timmultiplikhom b'52 ġimgħa, jiġifieri it-threshold żdied minn kien 14,318 u żdiet għal 14,968 bħala koppja. Ġifieri hemmhekk żdiedu b'650 euro. Ekku, ġifieri għandek is-single, għandek il-koppja u naturalment it-thresholds jiddependi skont. It-thresholds tas-single kienu 10,221 x'in iżżid is-650 żdiedu
twaslu għal 10,871. Proset. Ekku, proset, George. Hawnhekk għandna enċiklopedija ħajja anke bl-informazzjoni li jistaqsu telespettaturi tagħna la volja forsi ma jkunx preparat għal ċertu mistoqsijiet għax jiġu f'moħħi dak il-ħin imma ikun pront jagħtina anke r-risposti. Batitilna sinjura tatna n-numru tal-karta tal-identità tagħha jispiċċa fit-68, ġifieri din in-numru tagħha jispiċċa 68. Għaltinna jien nieħu l-pensjoni kontributorja u qed tistaqsi jekk toħodhom xi 999 fil-ġimgħa illi ħabbar il-gvern. Eżattament, mela. Twildet fl-1968. La twildet fl-1968 mhijiex pensjonanta, imma tieħu l-pensjoni tal-invalidità il-persuna. U allura, iva, kull min jieħu l-pensjoni tal-invalidità se jkun qed jiżdied iż-żieda tal-olli tal-ħajja u kif ukoll iż-żieda addizzjonali. Jiġifieri s-sinjura nista' nassigura illi se tkun qed tirċievi żieda ta' 12 € fil-ġimgħa fil-pagamenti li tkun qed tirċievi bħalissa. Imbagħad meta tilħaq l-età pensjonabbli tagħha x'jiġri f'dan il-każ? Imbagħad meta tilħaq l-età pensjonabbli tagħha hemmhekk tinħadem il-pensjoni skont meta f'dan il-każ ta' 65 sena tinħadem il-pensjoni skont kemm ħalset kontribuzzjonijiet blas hekk jingħaddu wkoll il-kreditu tal-kontribuzzjonijiet ta' żmien kollu li tkun ilha tirċievi il-pensjoni tal-invalidità u hemmhekk toħroġ ir-riżultat tal-pensjoni kontributorja li tkun se tibda tirċievi jekk kif tilħaq l-età ta' 65 sena minħabba li twildet fil-1968. Mela ħanfakkar it-telespettaturi tagħna llum maħniex se niftħu linja tat-telefon għax għandna ħafna SMS varji illi xtaqna li niddiskutu. 50617000 ktibatulna n-numru tal-karta tal-identità kif qed jagħmlu t-telespettaturi tagħna qed niġu bir-risposti tailor-made biex ngħidu hekk għal min jibgħat dan l-SMS 50617000. Tinsewx il-numru tal-karta tal-identità, aħna nassiguraw li telespettaturi tagħna fejn tidħol id-Data Protection Act il-messaġġi tagħkom immorru dritt għand is-Sur Cremona u mbagħad hawnhekk jiġu propju anki bir-risposti li jibgħatilna Sur Cremona bħal daw daħlu il-bieraħ fil-għaxija. Ġifieri Sur Cremona jibqa' sa tard fil-għaxija jaħdem fuq il-messaġġi tagħkom. Mela għandi telespettatriċi tagħna qed tistaqsi jekk tistax tħallas xi bolol biex forsi ittejbilha daqsxejn anki l-pensjoni tagħha. Is-sinjura twildet fl-1960 jew ċoe in-numru ta' karta tal-identità jispiċċa 60. Qabel infisser il-proċedura ħanwieġeb mill-ewwel is-sinjura. Is-sinjura għadha mhijiex qiegħda taħdem. U allura la ġala darba mhijiex qiegħda taħdem ma tistax titlob illi tħallas il-kontribuzzjonijiet blura. Hemm tliet ċirkostanzi li persuna tista' tapplika biex tħallas il-kontribuzzjonijiet blura. Mela, l-ewwel ċirkostanza hija jekk meta persuna tkun qiegħda taħdem u tilħaq l-età ta' 59 sena. Hemmhekk tista' titlob illi tħallas il-kontribut sa' 5 snin kontribuzzjonijiet blura. Matul is-sena 2022 daħlet il-proċedura wkoll illi daw kollha li jkunu bil-pensjoni tal-invalidità ma jkunux jistgħu jaħdmu kif jilħqu 59 sena jistgħu japplikaw biex iħallsu sa 5 snin massimu kontribuzzjonijiet blura. Din is-sena fl-2023 permezz ta' miżura oħra tal-budget daw kollha li jkunu qegħdin jirċievu carers allowance jew increased carers allowance kif jilħqu l-età ta' 59 sena jistgħu jitolbu wkoll illi jħallsu kontribuzzjonijiet sa massimu ta' 5 snin kontribuzzjonijiet blura, ġifieri hemm dawk it-tliet ċirkostanzi. U hemmhekk ħattejjiblek żgur imbagħad sambek se tkun qed ittejjeb il-pensjoni tiegħek. Ovvjament. U ikollu ftit bolol nieqsa tagħmel differenza fil-pensjoni. Iva, jista' jkun tagħmillu differenza fil-intitolament tal-pensjoni tiegħu lill-persuna skont meta jkunu neqsin. Ġifieri għamil differenza. Għax aħna konna ngħidu the best 10 years. Eżatt, għal dawk li twildu qabel l-1962. Eżattament. L-aħjar 3 snin fl-aħħar 10 snin għall-impjegati. U l-10 snin konsekuttivi, l-aħħar 10 snin konsekuttivi għas self-employed. Jridu jkunu konsekuttivi għalhekk taffettwhom. Eżattament. Imma dawk għal dawk li twildu qabel l-1962. Mela, semmejna l-kola, xaħat qed jistaqsi jien nirċievu widow's pension ma rċevejt fuq żieda li jintbatet żejda tal-kola. Forsi tistgħu tiċċekkjaw li ftit. Is-sinjura qaltilna li twildet fil-61. Eżattament, is-sinjura produċiet il-numru tal-karta tal-identità tagħha u hemmhekk allura stajna niċċekkjaw il-każ partikolari. Nassiguraw li se tkun qed tirċievi iż-żieda tal-olli tal-ħajja in-990 fil-ġimgħa plus iż-żieda addizzjonali li ħabbar il-gvern fil-budget.
se tkun qed tirċievi wkoll iż-żieda għal widows sabiex tilħaq il-pensjoni tal-konjuġi tagħha li ġie nieqes, iżda mhijiex eligibbli għall-additional kola. U ħanajt għaliex mal-pensjoni għandha dħul ieħor minn sorsi oħrajn. U allura aħna dak id-dħul għoddejnieh ukoll u kif ġie mħabbar fil-budget l-equivalized income hija s-superatu. U hemmhekk id-disposable income tagħha huwa ola u madana kollu mhux ħatkun qed titħallas additional kola, imma madana kollu se tkun qed titħallas iż-żieda tal-uri tal-ħajja ta' 990 kif spjegajt diġà, it-260 jiġifieri 1250 fil-ġimgħa u żieda tal-allowance tal-widows ukoll. Kull ma fadlinna żewġ minuti. Għandi raġel jala 64 sena fit-2 ta' Ġunju u suppost sejħu l-pensjoni. Kemm irid idum iħallas bolla, please? Dal-persuna self-employed. Mela. Importanti illi kull min ikun qiegħed jaħdem sal-aħħar ġimgħa qabel joħroġ bil-pensjoni jrid jibqa' jħallas il-kontribuzzjoni tas-sigurtà soċjali. Il-bolla tibqa' titħallas. Aħna il-bolla ma tħallasix biss sabiex tiġi eligibbli għall-pensjoni jew inkella sabiex ittejjeb il-prospetti tiegħek għall-pensjoni, hemm dawk ukoll li ngħidulhom short-term benefits. Il-bolla titħallas għalihom ukoll l-insurance. Jekk inti tkun qed taħdem u ma tkunx tista' tmur għax-xogħol minħabba li qomt marit, hemmhekk tiġi eligibbli għas sickness benefit minħabba li tkun qed tħallas il-bolla. Jekk inti alla ħares qatt tkun qed taħdem u tħallas il-bolla u titlef il-post tax-xogħol tiegħek, hemmhekk ukoll permezz dak tal-insurance li qed tħallas, il-bolla li qed tħallas tibda tiġi imħallas l-unemployment benefit. Ġifieri, fil-każ tas-sinjur jew is-sinjura hekk kif tieqaf taħdem, tieqaf tħallas il-bolla. Sal-aħħar ġimgħa li tkun qiegħed taħdem tibqa' titħallas il-bolla. Fil-qosor għax verament sarilna l-ħin, batilna xi ħadd twilet fis-57, 57 u da kompla jaħdem and receiving pension. Do I have to pay tax on the pension? Tinsiex, baqa jaħdem u għandu pensjoni. Hemm xogħol u hemm dħul mill-pensjoni. Hemmhekk iva minħabba li hemm dħul minn xogħol dak jingħaddu flimkien sabiex inti tidħol fil-thresholds tat-taxxa. Iżda, fl-aħħar sentejn li bdiet fl-2022 il-gvern ikkommetta ruħu illi matul is-snin li ġejjin se jibda kull pensjonant li jkun qiegħed jaħdem idħul minn xogħol tiegħu se jiġi injorat għal finijiet ta' taxxa. Fl-2022 konna qegħdin ninjoraw Dipartiment tat-Taxxi Interni kien qed jinjora 20% minn dak id-dħul. Matul l-2023 se jkun qed jinjora 40%. Sussegmentament fis-snin li ġejjin id-dħul minn xogħol u dħul minn pensjoni mhumiex se jkunu iktar jiġu intaxxati. Ħa nikkonkludu hawnhekk kellna ħafna iktar mistoqsijiet dwar il-kola illa għaliex hawn xi ħadd tarmla tieħu tar-romol u qed tistaqsi dwar il-kola, però ċerta li dawn it-telespettaturi tagħna li ma lħaqniex irrispondejna hawnhekk jew nirrisponduhom il-ġimgħa d-dieħla jew inkella ħajrċievu mingħand id-dipartiment jew telefonata jew inkella ittra speċjalment dawk li jitolbu għal tentative assessment u xejn. George, grazzi. Grazzi lilkom. Għal darb'oħra is-sena tajba u niltaqgħu bħal minn ġiem. Grazzi. Ftit tarif pubbliċitarju bqgħu magħna.